it-test għal pajjiżna se tkun is-sena 2021. Dan intqal waqt laqgħa li saret bejn il-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji u delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista il-ġimgħa wara nofsinhar. Matul din il-laqgħa ġew diskussi diversi punti dwar kif il-Gvern jista' jtejjeb is-sitwazzjoni tan-negozji wara li dawn intlaqtu ferm ħażin minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Minnaħa tagħha l-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji ħarġet b'19 il-proposta l-budget tas-sena d-dieħla sabiex in-negozji jibdew jirkupraw u biex jiġu salvati l-impjiegi. Għal din il-laqgħa f'isem il-Partit Nazzjonalista attendew id-deputati Herman Schiavone, Mario De Marco, Claudio Grek u Kristi De Bono. Huma spjegaw li dan il-budget huwa kruċjali għal pajjiżna u ferm importanti li nippjanaw fit-tul. Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista qallu li huma dejjem ser ikunu hemm bħalma dejjem kienu biex jisimgħu l-opinjoni tal-korpi kostitwiti u jagħtu wkoll il-proposti qabel ma jiġi imħabbar il-budget kif dejjem sar fl-aħħar snin. L-Oppożizzjoni wrid ix-xewqa wkoll li diversi miżuri bħas sussidju fuq id-dawl, l-ilma u l-kera għandhom ikomplu għaddejjin anke matul is-sena d-dieħla. Preżenti għal din il-laqgħa f'isem iċ-Chamber tal-SMEs kien hemm il-Kap Eżekuttiv Abigail Mamo, il-President Paul Abela u l-Viċi President Filip Fenek.